Mela jiena kont mort one Neptions fis-64. All right? U ħadna li kun knockout. Sewa. Mbagħad għax dak iż-żmien kien tista' jekk inti tapplika biex tieħu release qabel Ottubru kienu jtulek. U jiena kienu qaluli li jentulek meta trid. U għaddu Ottubru ma ħadtux. U jien kelli kuġin tiegħi kien jalab ma' Sirens John Muscat. John Muscat kien msemmi wkoll. U ġenninni, u ommu kienet toqgħod tgħidel għall-ommi joqogħdu jilagħbu kontra xulxin kuġini u ġew għalli fretu ferma magħna u jiena ma tlabtux ir-release. Inti fejn ma tlabtux ir-release. U mbagħad wara Ottubru tlabtulhom u ma rridux jitilquni ju. U għamilt sena hekk magħhom u mbagħad rġajt mort ma' Sirens fis-67 u rbaħna l-lik ukoll. Jien rbaħt ħafna liks ta' ħafna. Di xaġa li l-lum għet li tallem ma' Spears għadu għarek. Ija xaġa marufa ħafna dwar. Biex minni skola li għawġew, kien għawxat li kien jaf li inti, jem inti segwaċ ta' Freddy, il-bqija. Kont taf li nilab il-water polo jien? U ti anka ma' Malta kont tilab? Mela kont nilab ma' Malta. Mal-belt? Mal-belt ħanajdlek kif mort mal-belt. Mela, kellna coach id-debu jgħidulu. Id-debu. Id-debu. Id-debu għalfej. Joseph Muscat kien hekk jiġifieri. U jien kont għad niżejl u ħafna prejs kienu spiċċaw u jien kont naħseb l-unik wieħed li għadni opportunist u niskorja. U jien kont naqra. Di tal-opportunist, isma' li tal-opportunist, xiġifieri kif tħaddem moħħok, biex kienet l-istrateġija tiegħek? Jien l-istrateġija tiegħi kont ħanajdlek. Peress li ma kontx inħobb nitrenja, kont nipprova naħli mill-inqas enerġija, issien kelli enerġija kbira. Ma nejja għat kont, pero sorta kont nsalva. U dak li kont nżommu kalmek. Sama fl-axħar nġibu jalli għana ruħu, kif ikolli ċans naħrablu b'ummu jien kelli grip qawwija ħafna grip, jiġifieri. U xut, u niġri, kont għadni sa terti kont noħroġ għal-ballon ħadd ma kien joħodu li għadni. Fl-swim up qed ngħidu hawn. Swim up. Allura kelli dawk l-affarijiet, meta kelli 20 kont inħossni għatek mill-ilma kont inħossa dik. Għax jien għandi ħafna nervetura f'idejja u f'saqajja. Għandi ħafna nerveturi ġifieri. Għandi ħafna, jien meta kont il-Ġermanja għamlilna test, rrid jagħmel li karta biex ma niġġielitx, għalli ma tiġi issejn idejja għalli idejk perikolużi inti. U jien pereżempju kont żgħir u kien ikolli barri jekk fuq, kont naqbdu jitfejt u kont noħodieru xorta. Għax ġlieda kienet, dejjem ġlieda kienet. Per eżempju ġieli kien ikolli xi wieħed kbir fuq iġibni fil-ħowli jgħidu, l-ħowli ġifieri. Hemm il-lasti iġibni hawnhekk li ħalli jiskolja minn fuqi. Ikun kbira xi jarani żgħir u kont indawwar idejjek u kif naqbod subajjek norbtu kont. U ntellaw fuqi kont makak. U neqilbu u l-faws niffawl jaħjien u naħodhom jien kont. Ġifieri kif toħodhom inti? Per eżempju jiena qed niddefendih il-dan u kon kbir u ninżel fil-ilma. Fre, isma' minkejja li għandek leħen ġifieri l-unika bniedem li ma jitkellemx fuq il-mikrofon u x-xorta fucking taqbdu. Jien għandi leħen ta' baqra. Sabala, men. Mela, tlaqna?